It-tlet binjiet fil-Life Sciences Park f'San Ġwan waslu qrib it-tlestija tagħhom. Fl-istess waqt is-7,000 metru kwadru ta' laboratorji diġà ġibdu l-attenzjoni ta' bosta, tant li diġà hemm interess serju għal 50% tagħhom. Il-post mistenni jilqa' jaħdmu fih danu ma' 300 persuna, kif spjegalna l-project leader tal-Malta Life Sciences Park, l-Inġinier Joseph Sammut. 300 impjegati ikunu impjegati kif ngħidulhom aħna high value adding. Jiġifieri qed nidħlu bil-mod il-mod fis-settur tal-knowledge economy fejn ikollna iktar proġetti żgħar, hemm iktar numru minnhom u definitely il-valur miżjud tagħhom ikun ogħla mill-oħrajn. Sammut spjegalna li 3 binjiet bil-madwar 50 unit ta' daqsijiet differenti fihom se jilqgħu fihom inizjattivi ta' kimika u bioloġija kif ukoll l-IT. Lan fl-aħħar hu biex ikonna cluster fuq il-life sciences, kemm minn medical devices, mill-health, mill-pharma, mill-bioelectronics, biosensors, u anke wkoll mill-bioinformatika, mill-IT, mill-settur tad-digital ukoll. Il-proġett mistenni jitlesta bejn Settembru u Ottubru ta' din is-sena biex sal-aħħar tas-sena l-operaturi jkunu rranġaw il-units tagħhom skont ħtiġijiethom u jkunu qed joperaw diġà. Minn barra l-madwar 50 unit ta' daqsijiet differenti dawn il-binjiet joffru faċilitajiet oħra bħal kafetterija, meeting rooms, seminar rooms, kitchenettes u oħrajn. L-ippjanar sar bħarsa anke lejn ċentri tax-xjenza barra minn xtutna biex jittieħdu l-aqwa eżempji u jkunu evitati ċertu problemi. Struttura kompetittiva fuq suq internazzjonali u l-fatt li għadna qas l-estejna u għandna 50% kważi diġà earmarked naħseb huwa ċar li l-prodott huwa prodott li hawn bżonnu. Din l-idea twildet lura fl-2006 u sa fl-aħħar qed tara t-tlestija tagħha. Hemm ukoll l-idea li 3 binjiet eżistenti jkunu komplementati b'6 binjiet oħra li jkunu żviluppati tul iż-żmien skont il-ħtieġa u l-iżviluppi li jseħħu. Sammut innota kif tul is-snin pajjiżna tilef ħafna minn uliedu li studjaw u baqgħu jaħdmu barra minn xtutna minħabba li pajjiżna ftit li xejn kien joffri opportunitajiet ta' xogħol speċjalizzata lihom. Issa huwa l-waqt li persuni speċjalizzati f'dawn l-oqsma jaħdmu f'pajjiżna. Fl-istess waqt sostna li saret enfasi kbira fuq id-disinn biex il-binja jkollha dehra attrajenti kif ukoll biex ikun hemm l-aqwa faċilitajiet bi standards internazzjonali biex inġib l-aqwa investiment. Samniħ il-bini kif jidher il-bini minn barra, ovvjament rrid jidher bini fejn aħna qegħdin nattiraw l-interess tal-poplu Malti biex naraw biex nafżaw li jisma' da huwa suq settur importanti, settur fejn jistgħu jidħlu it-tfal tagħna biex jistudjaw u jaħdmu hawnhekk u jkollhom dak it-tip ta' suċċess.